Raġel minn San Pawl il-Bahar kien arrestat u għetikun investigat mill pulizija ta' kontra droga wara l inqabat jimporta pakket bil marijuana bil-posta mill messiku Il-pakket wasal Malta blajru il ġumali għaddit u kien dikjarat li dwana li fih kellu bis karti u dokumenti. Madanakollu bejn id-dokumenti kienem bi pakketti ħor li fih kienem il ħaxixa l uffiċjali għaddu il-pakket li l-pulizija li minem il-qoddim b'dow l-investigazzjonijiet u dawn waslu għall-arrest tar-raġel minn San Pawl il-Bahar.